Il-kandidati nazzjonalisti li se jiġu eletti fil-Parlament Ewropew se jkomplu jiġġieldu jħammġu isem pajjiżna fl-istituzzjonijiet Ewropej. Dan ikkonfermah il-Kap Nazzjonalista Adrian Delia meta indirizza lill-partitarji nazzjonalisti fil-Gargur. Il-kandidati tagħna, il-membri tagħna, d-deputati tagħna fil-Parlament Ewropew, il-ġlieda tagħhom. Fid-diskors Adrian Delia kien isteriku u tilifal diversi drabi. Qal li fl-Ewropa l-Partit Nazzjonalista għandu ġlieda kontra Malta li ġabdew jagħmluha f'dawn l-aħħar 5 snin l-Ewroparlamentari Nazzjonalisti. Roberta Mezzola u David Kaza ħadmu b'saħħithom kollha sabiex iħammġu isem Malta, jaħdmu kontra pajjiżna u jintefa' isem ħażin fuq pajjiżna. U l-ġlieda tagħna ġlieda li se jkunu qegħdin ikomplu jagħmluha l-kandidati nazzjonalisti li se jiġu eletti fil-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista li Adrian Delia jemmen fihom ġala darba se jaħdmu kontra Malta. Imma l-10 tagħna aħna nemnu fihom. L-10 kandidati tagħna aħna nafu li jafu x'inhi l-Ewropa. Dik l-Ewropa, dak li jridu jagħmlu ir-rappreżentanti tagħkom fl-Unjoni Ewropea. Wieħed mill-10 kandidati nazzjonalisti, Michael Mercieca, mill-ewwel obda lil Adrian Delia u minkejja li għadu ma ġiex elett fil-Parlament Ewropew, qal li se jkun qed jiġġieled fil-Parlament Ewropew. Fl-Ewropa jien ħankun qiegħed niġġieled. Fl-attività politika Adrian Delia ma tkellimx dwar il-viżjoni tiegħu għal pajjiżna. Iżda għażel li jikkritika u jattakka lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Michael Mercieca qal lill-Prim Ministru li imissu jistħi. Imissu jistħi Joseph Muscat. Intant spikka l-intervent tal-kandidata tal-Partit Nazzjonalista Roslyn Borch-Knight li qalet li sabiex in-nies isiru jafuha fil-kampanja stilbes kukkarda b'isimha miktub fuqha. U l-feedback kien Iva Roslyn għandek tilbisa. U l-bieraħ bdejt jiena nimxi u ndur din il-kukkarda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.